Il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jiġbor in-numru tal-firem meħtieġ f'petizzjoni jkun jista' jagħmilha fuq is-sit elettroniku tal-Parlament mingħajr ma jirrikorri għand il-membru parlamentari. Il-Whip tal-Gvern Godfrey Farrugia qal li b'dan il-pass se jkun hemm aktar partiċipazzjoni tal-pubbliku f'waħda mill-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż. Waħda mill-affarijiet hija li noħolqu kumitat tal-petizzjonijiet. Minn wara tgħaddi il-liġi il-ċittadin jista' online joħloq is-sistema tiegħu kif jista' joħloq anke petizzjonijiet fil-Parlament mingħajr l-użu tal-membru parlamentari. Din hija aċċessibilità moderna u għaldaqstant tissemma leħen iċ-ċittadin fil-Parlament innifsu. Din se tkun waħda mill-emendi tal-ordnijiet permanenti tal-Kamra li l-Parlament se jivvota dwarha nhar it-tnejn li ġej. Fost l-emendi hemm ukoll jekk ministri, segretarji parlamentari u d-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra ma jattendux għal seduta parlamentari bl-ebda raġuni valida jridu jħallsu penali ta' 50 euro. Il-penali ma tingħatax jekk il-membri parlamentari jkunu morda jew imsifra għal skopijiet ta' xogħol. Il-Whip tal-Gvern Godfrey Farrugia qal li kif imwiegħed fil-manifest elettorali din hija miżura importanti għall-Gvern li tfa' aktar ir-responsabilità fuq il-politiku. Aħna dejjem xtaqna li l-politiku jkun responsabbli wkoll anka bil-partiċipazzjoni tiegħu fil-Parlament. U għaldaqstant hekk ma jipparteċipax fil-Parlament kif suppost bil-preżenza tiegħu, iva se jkun hemm anke penali li hija l-ġurnata tal-Parlament innifisha. Id-diskussjoni dwar dawn l-emendi bdew fl-2014 u waslu fl-istadju finali tagħhom fl-aħħar ġimgħat. Il-Whip tal-Gvern irreaġixxa għall-aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li minn jum għal ieħor bidlet il-pożizzjoni tagħha dwar dawn l-emendi importanti għal politiċi. Kien hemm diversi diskussjonijiet, ikolli ngħid iva li l-Oppożizzjoni bidlu l-lasta minn jum għal ieħor u għalkemm huma xtaqqu pakkett sħiħ dawk il-mozzjonijiet kollha li din nsemmin bħala emendi fl-ordnijiet permanenti fil-fatt huma dak li konna aħna qbilna mal-Oppożizzjoni. Dak li hemm ta' min isemmi li se jkun hemm bidla wkoll fil-ħin li membri parlamentari jdumu jitkellmu waqt diskors fil-Parlament, il-ħin se jinżel għal 30 minuta minflok 40 minuta kif inhu bħalissa. Il-Gvern oriġinarjament ried li l-ħin ikun 20 minuta għal kull kelliem, iżda biqbil mal-Oppożizzjoni instabet triq tan-nofs.